Il-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, nediet it-tieni edizzjoni tal-President's Bike Ride li din is-sena se ssir fit-28 ta' Awwissu. John Bandi li qed jieħu ħsieb dan l-avveniment qal li fuq talba ta' ċiklisti u s-sewwieqa tal-muturi, il-Bike Ride bris il-Malta Community Chest Fund se ssir fil-għaxija. Iċ-ċiklisti se jitilqu mill-Palazz ta' Sant Anton u l-muturi se jitilqu mill-Palazz tal-Verdala. Il-Bike Ride tintemm f'Monte Cristo fejn se jsir kunċert rock mill-grupp Fire. Is-Sur Bandi qal li f'Malta hawn mal-35,000 mutur u rota u wara x-xewqa li din is-sena jinkiser ir-rekord ta' parteċipanti. Il-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, qalet li l-flus li jinġabru minn attivitajiet bħal dawn jgħinu lil Malta Community Chest Fund biex ilaħħaq mat-talbiet ta' mijiet ta' nies li jirrikorru għall-għajnuna l-aktar għal kura speċjalizzata barra l-pajjiż. Il-President qalet li l-Community Chest Fund għenu wkoll lill-studenti li għal diversi raġunijiet ma setgħux jissuktaw bl-istudji tagħhom.